Din il-ġimgħa beda proċess estensiv ta' tindif fil-White Rocks b'ħidma konġunta bej Project Green u Clean Malta. It-tindif qed isir bilan li ż-żona titnaddaf mill-iskart li akkumula tul is-snin, inkluż skart ta' kostruzzjoni. Wara 3 tim biss inġabru ma' 600 tunnellata ta' skart. Waqt żjara fulan tax-xogħol il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indaffa Pubblika Glenn Bedingfield ġie spjegat kif dan il-proċess ta' tindif inkixfu żoni li minħabba l-iskart u ħaxix li akkumula ma' żmien sfaw mottija. Il-Ministru Dalli spjegat kif għal White Rocks il-ħsieb u li fil-waqt li jiġu infassla il-pjanijiet fit-tul anke riżultat tal-konsultazzjoni ikun hemm partijiet minnu li jibdew ikunu aċċessibbli għan-nies fi żmien mhux il-bogħod. Inkluż ukoll xogħol ta' ħidma min-naħa ta' Project Green biex naraw li nkunu qegħdin niżbru areas differenti għaliex iridu li l-White Rocks nkunu qegħdin niftħuh parti ħalli n-nies jibdew jiġu hawnhekk, jibdew jieħdu il-fil ta' dan il-Park Nazzjonali u nkomplu niżviluppaw l-idejat tagħna biex verament dan ikun park nazzjonali minn nies għan-nies. Is-Segretarju Parlamentari Bedingfield qal li permezz ta' dan il-proġett il-familji Maltin u Għawċin qegħdin jingħataw lura l-akbar medda ta' art f'pajjiżna biex issir pulmun aħdar. Aħna bħala Cleansing and Maintenance Division diġà bdejna hawnhekk bix-xogħol tagħna, diġà laħħejna ma' 600 tunellata ta' materjal. Dak li ngħidu nagħmluh qegħdin naħdmu biex il-White Rocks intuħ lura lin-nies. Ġie spjegat li la darba ikun konkluż il-proċess ta' tindif, Project Green tiskatta fażi oħra ta' xogħlijiet fejn tkun qed tanalizza s-sit f'aktar dettall, inkluż studji fuq it-tipografija taż-żona, analiżi tal-istrutturi eżistenti, kif ukoll studji fuq il-flora u l-fawna.